Ivy Everson hija l-mara li tilfet ħajjeta traġikament fl-aħħar inċident ta' traffiku fatali li seħħlata ta' Santa Marija fi triq l-imġar fejn Silem Għawdex. Everson li twildet il-Latvja kellha biss 41 sena u kienet ilha tgħix Malta għal dawn l-aħħar snin f'dar fis-Swieqi flimkien mal-familja tagħha. Hija kienet mara ta' inspirazzjoni kbira għal bosta u kienet involvuta wkoll f'diversi attivitajiet sportivi. Il-mara ġiet iċċertifikata mejta il-bieraħ filgħodu wara li kienet ilha għal dawn l-aħħar jiem tisret għal ħajjitha fit-taqsima tal-kura intensiva tal-Isptar Mater Dei. Hija ġarbet ġieħi serji ħafna f'ħabta bejn żewġ vetturi li fihom kien hemm rigba 8 persuni fosthom Ivy. Il-mewt tagħha waslet ukoll għar-reazzjoni ta' bosta fosthom ta' binta Sofija li fuq il-profil ta' omma ta' Facebook ta' tħajr lil dawk kollha li batula messaġġi ta' kuraġġ u rew is-soba tagħhom għal din it-telfa kbira f'ħajjitha. Bħalma tafu ommi għaddiet għal ħajja ta' dejjem, l-appoġġ tagħkom kien wieħed kbir u nixtieq nagħtikom ħajr għal kliem ta' faraġġ li battulna. Kont ta' għajnuna kbira lina u ma nistax nesprimi l-gratitudni tiegħi għall-imħabba li ngħatajna. Huwa sabiħ li tara kemm ommi ħallit marka fuq il-ħajja tagħhom tul ħajjitha, kitbet Sofija. B'reazzjoni kienu bosta l-ħbieb ta' omma inkluż diversi Maltin li offrew lil Sofija għajnuna u saqaf fuq rasa f'dan iż-żmien hekk diffiċli għaliha. Intant b'reazzjoni għal diversi inċidenti li seħħew fit-triq l-imġar, il-Ministru għal Għawdex Justin Caruana qalet li ninsab imħasba sew dwar dawn l-inċidenti. Qalet li għalhekk l-uffiċjali tal-Ministeru għal Għawdex bl-approvazzjoni tat Transport Malta ħadmu fuq pjan ta' tmexxija ta' traffiku għal din it-triq li diġà beda jitwettaq. Qalet li diġà ordnat apparat ieħor biex kun jista' jigwida lis-sewwieqa. Madankollu saħqet li minkejja kull miżura l-aħjar soluzzjoni huwa sewqan responsabbli. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.